Daqqa enormi fuq l-ekonomija Maltija, daqqa fuq in-negozji mill-ħwienet iż-żgħar sal-fabbriki l-qtuħ tad-dawl diġà sewa lil pajjiż 200 miljun euro. Dan intqal mill-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Mark Anthony Sammut, Mario De Marco u Jerome Caruana Cilja fejn preżentaw stampa ċara tal-impatt li qed iħalli fuq il-ħaddiema u l-familji l-qtuħ tad-dawl, kriżi li ħallit effetti enormi fuq l-ekonomija, speċjalment fuq is-settur tat-turiżmu. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija Mark Anthony Sammut fakkar kif qudiem din il-kriżi il-Prim Ministru baqa' maqtuħ mir-realtà u semma kif pajjiżna qatt ma kellna din is-sitwazzjoni fejn jinqata' d-dawl għal dan it-tul ta' żmien filwaqt li pajjiżi oħrajn li għandhom sjuf qar minn ta' Malta ma esperjenzawx problemi bħalna. Ir-rekord ta' 10 ijiem s'issa jinqata' d-dawl kullimkien huwa rekord biss ta' Roberta Bela u ta' Mirjam Dalli. U allura il-Prim Ministru għandu jieqaf jgħaddi n-nies biżmien u jkun umli biżżejjed biex jaraf li dan kien nuqqas tiegħu u tal-gvern tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għat-Turiżmu Mario De Marco semma kif is-settur tat-turiżmu wkoll ġie milqut mill-kriżi ta' tuħ tad-dawl, b'mod partikolari lukandi li m'għandhomx generators kif ukoll l-akkomodazzjonijiet turistiċi privati li qed ikollhom problemi kbar meta jinqata' d-dawl. Hemm l-issues tal-food stock li qed teffettwa kemm il-lukandi kif ukoll ir-ristorantijiet li jkollhom jiġu mirmuha. Hemm l-issue tal-equipment li qed jiġi milqut ukoll minħabba different surges li jkollok fil-power supply meta terġa' tiġi is-supply tal-elettriku, għandek il-cancellation tal-bookings, għandek il-walkouts li semmejt qabel, però l-iktar ħsara li qed ikollna hija il-ħsara ta' reputazzjoni. Il-kellim għal-finanzi Jerome Caruana Cilja refera l-effetti fuq l-intrapriżi żgħar li intlaqtu bi kbir minħabba din il-kriżi, dan fil-waqt li xi kumpaniji kellhom jifqu joperaw. Hawn u fakkar f'dak li kien qal l-eks Ministru Laburista Edward Cicluna meta kien attakka lil Partit Nazzjonalista fuq blackout ta' ġurnata bir-realtà llum tkun ferm qar minn dik tal-2009. L-impatt fuq l-ekonomija tagħna huwa wieħed qawwi, qed nitkellmu fuq impatt ta' miljuni kuljum, il-value added lost, u difatti iċ-ċifra li wasalna liha it-tim tagħna naturalment imexxi mill-kelliem għall-ekonomija l-Onorevoli Ivan Bartolo flimkien miegħi u kollegi tiegħi kif ukoll numru ta' professjonisti b'esperjenza wasalna għaċ-ċifra ta' madwar 200 miljun euro. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li Mirjam Dalli għandha terfa' responsabilità politika għal din il-kriżi u tirriżenja, iżda fuq kollox il-Gvern għandu jżid l-investiment biex dan il-qtuħ ma jerġax iseħħ.